aħna noperaw bħala kumpanija. Jien minn qed xi ħaġa ġa partizzana. Noperaw bħala limited company minn hemm jgħaddu l-flus jgħidu ċekkijiet u jgħidu ċekkijiet. Il-farsa kbira hija mbagħad l-individwi. L-unika liġi li hawn hija din buffonata ta' 600 lira għal kull kampanja elettorali. Alright? Issa intom għadha tixru delegetti. Alright? Se jkollkom wieħed raġel u ġiex nisa waħda żgur. U se jkollha paġna fuq kull. Dawk huma diġà se jkunu 1500 lira. X'in il-logħba? Il-logħba hija il-kampanja ta' tibdom li 8 of May. Allora inti tista' toħroġ kemm alla ħala insomma il-reta, there is no political will, li u select committee wieqaf from what is il-copyright, jiena ngħid, nieħu gost enormement li jiskupjawna jaħduna l-affarijiet. Dak li aħna konna ngħidu 20 sen ilu 15 years ago, illum nieħu gost li hawn konsensus nazzjonali fuq kollox. Importanti però mhux biss titubjom, implementow l-għandek is-saħħa, il-paroli vojta għal xejn, il-paroli ma daħħalna Malta fl-Ewropa, bedrinna ukoll, konna one of the neighbors. Għaditlu fil-fidrat wieħed, għax kan jgħu kollha biex ħaribassaru su ma jiddeċider il-browser li Malta da fil biex tara pajjiż mesta mentalitajiet meskini, x'nista' nagħmel. U l-aħħar punt l-immigrazzjoni. Għandna pożizzjonijiet ċarissimi fuq l-immigrazzjoni li huma bażati fuq approċċ umanitarju tal-problema, fuq rispett tal-liġi nazzjonali u liġi internazzjonali. Mela aħna ħriġna nissapportjaw Malta bih ġarna sħiħa issa fuq il-kwistjoni ma' Malonja, għax Malta qiegħda teżegwixxi l-liġi internazzjonali u nippretendi li Malta tibqa' tissegwiha. Jiġifieri mela għandna ngħidu meta jiġi immigrant minn Eġittu, meta jiġi immigrant mit-Tunisija nibgħatu lura. Għaliex m'hemm l-ebda problemi umanitarji involuti. Meta jiġi però immigrant mis-Sudan, mis-Somalja u jew l-Eritrea, għaliex aħna rridu nirrispettaw istenna għaliex aħna rridu nisegwu l-libda, għaliex aħna rridu nirrispettaw il-liġi umanitarja. Da ma jmorrux il-pajjiż tal-gwerra. Mill-Libja le ma jmorrux lura, għax il-Libja ma firmax il-Geneva Convention on the Protection of Human Rights. Ma tigarantilikx id-dinjità tal-bniedem, allura għalhekk aħna tnaqsu fl-Unjoni Ewropea biex kunu tafu fil-2005 aħna qajjimna il-problema ta' revision of Dublin Convention. Aħna Kassola, Greens in the European Parliament. Alright? Il-Dublin Convention, il-resolution għamita Jean Lambert biex tinbidel u tajjeb li issa qed jibduha. Issa rridu nkunu żguri li tinbidel mod rilevanti. Li verament dak kollha li japplikaw for refugee status, dak li ma japplikawx imorru lura kif huma ġudizzjarji, eċetera. Dawka verament ikun hemm ix-sharing, responsibility sharing mill-pajjiżi tal-Ewropa kollha u mhux bid-daħħa fil-wiċċ, alright, dik hija problema, imma mbagħad irridiena il-partiti kollha jitkellmu u jasu fuq l-Ewropa biex tafa' suq il-Libja. Għax jiena nnotajt ħaġa waħda fid-dibattitu fuq l-Ewropa nafsu l-kod u veru u nagħmlu tajjeb għax hekk għandiku. Fuq il-Libja il-gvern ma tantx jafas u ma jafas għaliex hemm ħafna interessi ta' business, ejn ngħidu issa kulħadd joqgħod flit. Il-Labour Party ma jafas u ma jsemmi xejn għaliex għandna ħbiberija tradizzjonali u eċċetera. Alright? U anki l-Alleanza Nazzjonali Nazzjonali fuq il-Libja ma għal ma nismax il-ġewżin jitkellem fuq il-Libja. Tajjeb, nixtieq nisma' l-ġewżi u skadi jitkellem fuq il-Libja għax hekk hemm xi vested interest fil-Libja ekonomiċi. Allura ngħiduhom minn qabel Gentleman of rating. Gentleman of rating. Baqalek xi biċċa mistoqsija, inti sinjura, l-Arnold baqalek xi mistoqsija. Skużawni, le, gentleman of rating. Offri li għalli xirrid immur konferenza milli nitkellem ukoll. Nibdew mis-sinjurina tal-NGOs, tajjeb. M'hemmx dubju li jien nifhem x'inti tajt għax jiena dħalt fil-karriera politika tiegħi wara 30 sena attiv minn kelli 15 sena fl-NGOs. Kont is-segretarju ta' Fondazzjoni Wertartna, sena nhar li għadda kont is-segretarju tal-Arkivi Nazzjonali, kont attiv ħafna ma' Fondazzjoni Natura,
kont attiv mal-Greenpeace u anki attiv anki fil-filantropija mal-SOS Albanija, eċetera, eċetera. Fil-fatt, jiena personali, kont attiv ukoll b'mod reali biex tidħol fis-seħħ il-liġi tal-Patrimonju Nazzjonali, il-Cultural Heritage Act, kif ukoll il-liġi tal-arkivi, fil-fatt kont fuq l-Experts Committee fis-sem NGO fil-Parlament. M'għandix dubju li jekk tara s-sit elettroniku tiegħi, jiena wieħed minnkom u jekk jien inkun maħtur fil-Parlament Ewropew, m'għandix dubju napprezza ħafna mill-ħin ħieles li tagħtu intom volontarjat fil-lakunej fil-pajjiż bħala lobby group biex intom iġibu l-pajjiż, iġibu għarfien f'ċerti oqsma fil-pajjiż li l-poplu mhux ma jafx bihom u anki membri parlamentari Malti ma jafux bihom u l-bib tiegħi ħajkun miftuħ għalikom. Qed ngħidilkom minn hawnhekk l-NGOs Maltin ħajkun miftuħ għalikom, jiġifieri jekk inti bażikalment ikollok il-contact point miegħi u trid tara inti li qed tmexxi xi ħaġa, ħassib il-bib miftuħ biex nisma' proposta tiegħek. Tista' jkun iktar ċara. Il-lealtà bejn partit. Bejn il-partit. Ħa nitkellem fuq il-kwestjoni tal-Freeport. Jiena ġejmi. Qed nistgħu l-oħrajn indirizzaw fuq Mela ħa nitkellem fuq il-lealtà. Il-lealtà tagħna, il-lealtà tiegħi hija lejn il-Partit Laburista. Kif qal Arnold ukoll hemm xi issues li anki il-Greens Malta ma jaqblux mal-Greens European Greens, l-istess tiegħi, il-lealtà tiegħi hija l-ewwel lejn il-Partit Laburista. Ma nistax niktar nkun ċar. Hija l-ewwel lejn il-Partit Laburista. Fuq il-kwestjoni li semmiet il-kwestjoni fuq il-kaċċa pereżempju. Ma nafx. Mela fuq il-kaċċa. Inti ġej mill-ambjent. Jiena ambjentalista. Fuq il-kaċċa irridu nagħmlu distinzjoni bejn dik li hija kaċċa legali u kaċċa illegali. Jiena kontra il-kaċċa illegali. Ejja? Dik hija kontra kaċċa illegali. Ma tantx ma tistax. Fuq le, ma permetti li għamil il-prova evanġela. Kulħadd kontra. Mem kandidati legali li qed jgħidu se jippruvaw il-kaċċa fil-rebbiegħa. Ġana ċarmontan. James tista' fuq il-kwestjoni. Skużani għanti ma rridx interpretom. Fuq il-kwestjoni tal-unions, jiena ġej minn familja ta' trade unionisti, fil-fatt u t-siju ta' missieri kien għed mill-fundaturi fil-43 ta' General Workers Union u m'għandix dubju li waħda mill-affarijiet li tinkwetani hija li jidher li hawn numru ta' sostanzjali ta' ħaddiema li huma membri tal-ebda union fil-pajjiż. Titkellem ma' ċertu ħaddiema li jaħdmu pereżempju fil-kwienet iż-żgħar li bjaw il-ħwejjeġ u jgħidulek il-sinjuri jgħidu li tkollix fl-union tal-li daw affarijiet jinkwetawni għax jiena nemmen li kull ħaddiem għandu jkun membru ta' union. Fuq il-kwestjoni tal-biofuel. Fuq il-kwestjoni tal-biofuel fil-fatt kien hemm interessanti li wieħed isegwi mela hemm differenza bejn agrofuel u biofuel. Jiena naqbel m'hemmx dubju li kif semma Arnold tal-edible oil isir użu minn żjud li kienu cooking oil u jsir użu minnhom. Fuq il-kwestjoni tal-agrofuel ukoll hemm diskussjoni enormi, pereżempju il-Finlandja, l-belt ta' Helsinki, is-sistema tat trasport pubbliku taħdem fuq il-palm oil. Issa, x'ġara da? Il-kunċett huwa tajjeb, però ġara li ġir ir-riżulta li dawn kienu qed jaħdmu fuq palm oil li sar fil-foresti fil-Malasja fejn qataw il-ħul sħaħ fejn kien hemm sustainable living fuq il-foresta, intilfu x-xogħlijiet u ġiet immonoculture. Din jiena ma naqbilx ma dak it-tip ta' esplotazzjoni, imma naqbel li jkollok areas li jkunu depleted fil-fatt hemm diskussjoni kontinwa fil-Parlament Ewropew. Anki jidher li ġimgħa ilu kien jitkellmu għandna fuq l-affarijiet. Imma jekk ikollok area li hija dilapidated titluqa u li inti kellek żvilupp li pereżempju li falla, allura jistgħu iħawlu l-siġar tal-Parlament biex jieħdu nippreferi li jkun hemm biofuel milli naturalment fruq ta' karbon l-atmosfera ma nġubju. Fuq il-kwistjoni tal-finanzjament tiegħi. Fil-finanzjament tiegħi m'għandix dubju li żgur li Arnold mhux qed jirreferi għalija. Imma jekk titkellem jiena bl-ikbar mod miftuħa hekk għandi il-payslip inqas minn 1000 euro fix-xahar fuq hekk qed naħdem. L-istil tiegħi huwa li wassal il-messaġġ tiegħi b'mod li nista' imma żgur mhux ħataraw b'riklaq. Jiġifieri nista' nkun iktar apert minn hekk. Fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali lill-Edward ngħid nibda b'Edward.
Għax Edward għamel referenza għal Partit Laburista. Edward, rispett kollu. Il-Partit Laburista kien Joseph Muscat li kien qal fil-Parlament biex jissospendi diskussjoni ħalli nitrattaw b'urġenza il-kwestjoni tal-immigrazzjoni. Ma l-Ewropa ma tkellemx. Ma tkellemet, l-Ewropa ma tkellemx. Il-kwestjoni tal-immigrazzjoni illegali, meta jintom mortu u tiffirmaw dak il-ftehim, il-Partit Laburista għalikom. Tiffirmaw x-ftehim li huwa volontarju. Il-bieraħ taqra. Il-bieraħ taqra xqal Morroni u taqra xqal Carmen Sudbonici u qal li hemm bżonn li l-kwistjoni ta' immigrazzjoni illegali flok għal-burden sharing qed titkellem fost l-oħrajn. Flok tkun volontarja, tkun obbligatorja. U għadlim li qal il-Partit Laburista. Rispett kollu. Qed titkellmu bħalna ġejtu issa. Fuq il-kwistjoni. Taħsel idejk l-ewwel L-aħħar. Fuq il-kwistjoni le. Ħajkompli fuq il-punti l-oħra li tqajmu